Minnaw insellem il-Steve Zammitlupi, sindku ta' Ħażebbuġ, għandi rispett kbir lej fil-fatt dak wieħed mill-kru tiegħi li jitla' jiffilmjani, jagħmel short videos. Tifel talla da. Tifel tal-ġen. Steve Zammitlupi bħalissa qed jirnexxi u grazzi għall Konsill Lokali ta' Ħażebbuġ qed jirnexxilhom first Sunday of every month jagħlaq il-bypass ta' Ħażebbuġ. Ċirkwit ta' 5 kilometri għad ċiklisti. Jalqu 4 sigħat hemm is-6 sal-10 ta' filgħodu. Ma joħolqux konġestjoni għax issemmi Central Link, il-karozzi jistgħu jużaw is-Central Link. Allura rranġajna li irranġa Steve li mis-6 sal-10 tingħalaq, għandek mis-6 sa 8 sal-adulti, mit-8 sal-10 ta' filgħodu għat-tfal. U qed ngħidlek ġew xi 200 tifel, ġriet tara tifel bit-tricycle ġol bypass ta' Ħażebbuġ, kont ippostajt ir-ritratti minux, xi ħaġa tal-ġennu.